Iselmilkom nilqakom għal programmi ieħor Kuxjenza, grazzi tal-feedback li tatuni fuq il-programmi fuq il-Facebook ta' Kuxjenza u anki Instagram. Napprezza ħafna anka is-suġġerimenti tagħkom u anka nies li jkunu jixtiequ jiġu fil-programm biex jaqsmu l-esperjenzi tagħhom. Illum il-programm se jitratta id-dimensja. F'Malta għandna il-Malta Dementia Society li taħdem ħafna biex inkunu onesta ma kontx naf ix-xogħol imprezzabbli illi tagħmel u bħalissa għandhom ukoll film illi inħoloq biex joħloq iktar għarfien dwar din il-kondizzjoni li taffettwa eluf ta' nies f'pajjiżna. Kien propju Anthony Ellul li produċa dan il-film. Anthony qiegħed fil-fatt magħna fl-istudju u miegħi wkoll għandi persuni li jieħdu ħsieb, persuni li għandhom id-dimensja li huma qraba tagħhom u għandi wkoll il-LAN li hija dik li tmexxi il-Malta Dementia Society. Ħanaddu ftit għal filmat qasir, trailer ta' dan il-film illi fl-opinjoni tiegħi hija produzzjoni eċċellenti. Naraw. Mela ma nastojtolix il-breakfast! Rose! Ġejja ħana mhux ħaġa miegħek. Ma jistax kun li tibqa' hawnhekk waħdek. Issa jgħaddili issa tara. Għandek bżonn xi ħaġa? Ma nafx it-triq fejn noqgħod. Għamil qed titkellem. Ma Kate. Kate mejn. Kate, pa. Marti. Int għandek bidu ta' Alzheimer, pa. Alzheimer, fimt? Qabel ma ngħaddi għal Anthony Ellul li produċa dan il-film veru proset, ġifieri għalli ħafna emozzjonijiet u jiena qatt ma esperjenzajt id-dimensja ma' xi ħadd qrib aħseb wara kieku. U ħanibda mal-ewwel mal-persuni illi żgur qed jaraw dal-filmat u ikunu emozjonati. Ħanibda bik Denise Buckingham tieħu ħsieb il-mama tagħha illi kienet mara illi kienet qablet mura x-xogħol brava ħafna fil-accounts, mara pulita, eleganti, mara li ħadet ħsieb il-familja. Imma llum Denise meta tkellimt magħha qalt li mhux hekk Denise, illi fil-li kienet il-mama tiegħi u issa qed inħoss isnijien il-mama tagħha. Spjega li ftit minn dak illi għaddejt u għaddejja minnu bħalissa. Nħoss li jisnaw reversed roles ċertu momenti fejn kolli iktar il-mama kolli iktar noqgħod nispjegala għalfej pereżempju trid biddel fej ħammorru jew għalfej il-bżonn li trid tmur timxi. Mhux kemm ngħidilha ħammorru nimxu, ma rrid nispjegala għalfejn. U toffri li challenge, speċjalment fil-mixi għax ma tkunx trid. Mek qed naraw il-mama tiegħek hemmhekk u dak ħuk ukoll. Iva, hija jgħidha ħafna. Meta il-mama indunajtu li għandha din id-dijanjosi ta' dimensja? Konna din nitkellmu kien jum sajfi, persina u l-mamma noqogħdu fuq xulxin, kienet edha għandi nieħdu nxorbu naqra tef flimkien u nitkellmu u talbitni biex nixtrilha l-ħobs għax kont qiegħda barra qabel nidħol id-dar. U xtrajtilha u mbagħad waqt li qegħdin nitkellmu ċemplet li d-dedi biex jixtrilha l-ħobs ukoll. U għatilha m'għadni kif xtrajtlek hija hemm fuq il-mejda issa ittellaw miegħek u qisu wiċċa, l-espressjoni ta' wiċċa der li mhux sempliċement għax insiet, kienet tidher hekk puzzled. U kien qisu dak il-mument li ndunajna. Però kienet ġiġa u ritna sinjali qabel li aħna tipo ma tajniex każ. Bħal pereżempju ridna nupgradejaw l-mobile u ma rriditx. U dejna ngħidu persuna marat ta' ċertu integrità għaliex qed tagħmilha daqshekk diffiċli biex
tidra mobile ġdid. Fil-fatt kont qed tispjegali li l-mama tiegħek, jiġifieri tanti għandha edukazzjoni li ċertu affarijiet fejn jaqsmu finanzi, kontu tmorru għandha. U għadna ġifiri fejn, meta fej jislu numri, aħjar mill calculator naħseb. Ġifiri baqa tal-minu. Baqa għadna nsaqsuha ġifiri taħdim lek, kienet taħdem xogħla kienet manageress, taħdem il-pagi f'kumpanija rinnovata tal-pharmaceutical company u konna nħarsu we looked up to her. Denise, inti l-lum kif tħossok meta tara dak il-filmat u tibda naħseb tħoss dawk l-emozzjonijiet li ħass dak li ben li jmissieru. Inti kemm tinkwieta fuq il-mama? Għalissa isa da mhijiex realtà tagħna x'għadha l-mami tiegħi għadha ma waslitx hemm, ġifieri jekk tkun qiegħda u ħadd tagħmel conversation magħha ħatkun kapaċi tagħmilha. Imma jiena nara l-filmat ġiġa rajtu wkoll inħoss dak iż-żmien li meta l-mammi qatt tasal hemm. Il-mulejn nitolbu aħjar teqpa kif inhi, imma l-futur ma nafuhx. Ħdejk għandi l-Rita li waqt li bdejt titkellem bdiet tħoss ħafna dak li qed tgħid għax ir-raġel tagħha fil-fatt ukoll għandu d-dimensja ħadet ħsibu għada qed tieħu ħsibu. Spjega li ftit l-istorja tiegħek, Rita. Jiena r-raġel ilu li beda xi 10 snin ta' xi 60 early onset demenzja jgħidula u r-raġel kien attiv ħafna u jaħdem ħafna, jħobb jiddeverti wkoll jiġifieri bil-familja. Imma mbagħad daqqa waħda beda qisu qabdu apatija għax-xogħol beda ma jibqax jaħdem, beda kollu ħafna insecurities, jirrepeti ħafna, per eżempju għaliex kien inkwiet jirrepeti ħafna, u jiena nisma' ma kull min jiltaqa' jirrepeti. Ma qed naraw ir-ritratt tar-raġel tiegħek illi qed bil-barnuża ħdejk u x'hekk barnuża ħamra. Iva. Hemmhekk diġà kellu hemmhekk fil-fatt diġà kien qiegħed fil-home imma kont hawn noħorġu kultant biex nlaqgħu l-familja nieħdu kafè biex konna pa speċi nibqgħu ngawduh u gawdina u barra mill-istituzzjoni. Insomma, u raġel beda jirrepeti għax fuq xi naqra nkwiet u hekk u tibda isa kien dik naqra qampina li x'inhu jiġri insomma. U u jiena kont diġà bdejt kuntatt ma' dementia nurse u kont nibatila kienet tgħidli Rita kull ma trid referral letter u nibdew il-konsultazzjonijiet x'ismu. U bdejna insomma u riżulta li kienek u stage wara stage, sajlu 10 snin, dejjem tipprova tikkumbatti kull stage li għadda, jiġifieri daw l-stages ta' Denise kienu naqa tal-bidu mbagħad dejjem. Naraw meta kontu żewġtu kemm ilkom iż-żewġin? Għalaqna 46 sena. Alla jbierek. Iva. U x'ismu? U llum il-ġurnata qiegħed rikoverat f'home imma għax kien dak il-bżonn u inti għatli kemm tweġġa' meta xi ħadd jgħaddi kummenti fejn jgħid ara di ħelset minnu u dik tweġġak ħafna x'inti fil-verità qed tieħu ħsiebu anzi u tmur taraħ ġifieri toħseb u x'hekk u tweġġak din. Iva, kultant ċertu kummenti iweġġawk għax ifhem, forsi jaħsbu li stajt żammejtu ma jiena id-dar żammejtu kemm stajt bl-għajnuna ta' dimensja tal-Malta Dementia Society. Kelli ħafna għajnuna, mistax ngħid li ma kellix għajnuna. Malta Dementia Intervention Team, il-helpers, jiġifieri kelli għajnuniet. Ma mbagħad tasal f'punt illi meta bdew ituħ il-fitz ma bqajniex safe u anke l-mobilità tiegħu ma tibqax safe li anke jimxi anke joqgħod bil-qiegħda fuq siġġu pereżempju ma joqgħodx sewwa joqgħod fit-tarf. U dik tibda tiġi tejjik kemm għalik ma bqajniex sikuri jiġifieri għax dik kienet waħda mill-iktar punt li mbagħad pa' speċi li konsultazzjoni, deċiżjoni propjament ma toħodix waħdek. Inti toħodha mal-familja
u mat-tabib u l-konsulent. Ġifieri ma tkunx deċiżjoni li isma' Taqbatu mill-lum għal-għada. Mill-lum għal-għada. L-ewwel net kun ilu miktub u l-konsulent kien qalli pereżempju għax tista' tirrifjuta. Fatti konna rrifjutajna darbtejn, xina kont deċiża li ħanibqa' nieħu ħsiebu kemm nista', imma mbagħad jasal f'punt li ikollok Mhux iċċedi. tajdejk, ekku. Ikollok Għanna iċċedi. lil Ann Kuxkieri mill-Malta Dementia Society u ħanitkellmu wkoll ma' Anthony. Ann, jiena ma kontx naf il-ġid li tagħmlu. L-ewwel net kemm ilkom hemm waqfin? 21 sena. 21 sena. Però inti wkoll kont carer tal-membri tal-familja tiegħek u xek tal-mama Tal-mama u u t-tija. tat-tija. Nixtieq li forsi reġija tella ritratti ta' Rita illi kien minn hemm inti illi ġietek din il-rieda li twaqqaf il-Malta Dementia. So hawnhekk qed naraw ritratt hawnhekk. Ma nafx hekk Dawk il-ġenituri tiegħi. Dawk il-ġenituri tiegħek. Mela jiena il-mami bdiet bid-demenzja qabel ma kienet teżisti d-Dementia Society. Fit-2000, fit-2004 rajt advert ta' Charles Sherry u Mark Schwireb. Charles Sherry huwa professur fuq Professor id-dementia Sherry sewwa. u Dr. Mark Schwireb, psikjatra, u huma waqfu id-Dementia Society. U jiena mort fl-ewwel meeting u tħall fl-ewwel kumitat. Mek qed naraw il-mama tiegħek. Il-mami, dik il-mami, u bdew jgħinuni, jiena bdejt nidħol ħafna fil-komitat, imma mbagħad il-mami ovvjament iggravat, ikella Alzheimer's u Lewy dik-tija body tiegħek, u disease. x'hekk? U dik it-tija kella vascular u ftit inqas mill-Alzheimer's, Alzheimer's naħseb wieħed mill-ar. U spiċċajt nieħossib l-ommi, il-papa li kelli ħafna pati il-Rita għax jiena kelli l-istess problema. Zammejna il-mami id-dar kemm stajna ma mbagħad saret perikoluża ħafna għal-papa u kellna nieħdu deċiżjoni maħuti wkoll flimkien. Ir-raġel vera għajni ħafna għax aħna spiċċajna tlaqna mid-dar u morna xtrajna post viċin. Għalax sagrifiċċju għamilt. Għax ġejja u sejra. It was 24/7 kważi. Għanna d-diftit ħanerġa lura li ktax intom qed tagħmlu ġid kbir, Anthony, proset, dak il-film, jiena rajt it-trailer issa ħanaraħ kollu wkoll. Inti għatli li sissa ma kellek il-ħadd bid-dimensja, però fimta sew id-dimensja. Kif irnexxielek tqaxxar letteralment l-emozzjonijiet li jħossu bħal Rita, bħal Ann u bħal Denise? Għabel xej Marija, grazzi tal-komplimenti. Ħanajtek bħala attur inti tipprova tiskopri ċertu personaġġi, eċetera. Għalhekk minn hemmhekk bdiet l-interess tiegħi fid-demenzja meta bdejt nikteb l-iskript qabel il-COVID, jiġifieri ilu. But throughout inbidel. Meta kelli kuntatt mal-Malta Dementia Society, mbagħad bdejt niżviluppa iktar. Tara fuq l-internet, esperjenzi ta' ħaddieħor taqra u minn hemmhekk bdejt niġbor naqra l-informazzjoni. Tru l-Malta Dementia Society u anke l-profs Charles Sherry, meta kelli draft tal-iskript għatlu ara naqra ħalli isma' is it realistic, le x'ismu anki Carmel D'Amato mill-Dementia Care Directorate ukoll. Allura tawni punti, eccetera. Naturalment, Imma biex għaxxajt, l-għonet ngħid proset l-atturi kollha ma l-protagonist li għamilha li huwa attur veteran fakkarni. Michael Tabone. Michael Tabone, nistess bħalek. Michael u Dorian Mikallef it-tifel. Eżatt, brav immens, ġifieri għalija jiena għaxxara kompletament. Imma biex inti stajt tipproduċih, tifhimha. Kif fimta? Kif għatlek bil-riċerka, Marija, billi nitkellem kemm mal-profs, Charles Sherry, kemm ma' Carmel D'Amato. Għaxan l-għazla tal-atturi li għamilt ukoll. Il-film huwa concentration ta' kundizzjonijiet ħanajdu hekk tad-demenzja, jiġifieri meta qed jara lilu nnifsu żgħir fil-mera. Li mhux qed narawha fit-trailer, issa però fil-film, il-film huwa aċċessibbli u x'hekk.
Ja, fuq. Għandek il-film Eħe. fil-fatt. Le, ma se jkun kalla jrid, se jkun qed jintwera wkoll u xek, mhux qiegħed YouTube, ħajkun qed jintwera għan-nies. YouTube qiegħed għax Ejja, fuq YouTube. Fuq YouTube. Mela allura nistgħu naħ, però eventwalment se jkun ukoll fuq l-istazzjonijiet fosthom Television Malta biex Iktar ma- in-nies jifmu aħjar. Proset, Antoni, għamilt biċċa xogħol veru Anzi- tajba ħafna ħafna. Anzi, Illi ma kontx nafu għal-mitni Denis fil-fatt waqt li kont qiegħda nipprepara dan il-programm, illi intom għandkom ukoll sessjonijiet dancing dementia. to dementia. Għanna X'inhi din? Għanna ħafna attivitajiet fil-fatt għanna Dancing to Dementia li hija session għal nies bid-demenzja u relatives tagħhom fejn jagħmlu ftit exercise u mbagħad jitlu fis-sfin. Fil-fatt Denise tiġi ma' omma. U x'ġiet tagħmel din it-tip ta' Dik sessjoni? ġiet f'Covid ovvjament ma stajna nagħmlu xejn u bdejt naħseb u jien għandi l-ommi avolja ila nieqsa minn 2012 għadha tispirani. U jiena nħobb is-sfin u hekk mbagħad ġiet persuna li ċemplit li għal xi ħaġa oħra u insertat li kienet żeffina. U kemm ikolkom nies li jattendu għal dawn Aħna is-sessjoni? nagħmluha fil-homes, fil-day centers. Terġa'. Tal-istat, tal-privat anki jawdex u nagħmluha fil-komunità. Fil-komunità ma tantx għandna nies u vera nixtieq nappella biex jiġu. Għandna ħafna għandna 8, għandna Music to Mind li għandna kif bdejnija fejn intaqgħu is-sajtar fil-knisja u inkantaw songs differenti. Mela, ħalli nibdew nagħmlu sa nitfaħħom anka fuq il-paġna ta' kuxjenza, ħalli intom li taraw tkunu tafu kif għandkom issiru tafu b'dawn l-attivitajiet. Intom għandkom paġna u xek fuq Facebook. Għandna Facebook, għandna website u għandna Instagram. Sewwa, il-Malta Dementia Society, issa Mal-IRC, edha u nimmaġina li l-attivitajiet qegħdin tirriklamawhom biex wieħed u biex jagħmlu kuntatt jistgħu jużaw il-Facebook in-nies? Jistgħu u jekk jidħlu fil-website hemm il-contacts tiegħi, l-email u n-numru, jagħmlu kuntatt, forsi jidħlu membri ġifieri donazzjoni ta' xi 20 euro, imma hekk jirċievu l-emails tagħna. Imma nagħmlu ħafna għall-komunità u anke għall-homes. Interessanti ħafna proset hemm inizjattiva li qed tagħmel ħafna ġid u minn hawn issa nibqa' nsegwikom u nixtieq anke niġi xi attivitajiet tagħkom għax huma affarijiet li qed jagħmlu ħafna ġid. Min jiġi vera jieħu gost. Tista' tgħidlek Denise fil-fatt. Tieħdu pjaċir u xejn. Ħafna fil-fatt bnejna komunità bejnietna wkoll anka ta' nara l-mama pereżempju wiċċajitha drat l-oħrajn u anka t-teacher Amy vera hekk tmur il-livell ta' U naħseb ukoll iservi dan in-network ta' support ta' wens illi inti tista' taqsam ma' ħadd ieħor isma' x'tista' nagħmel meta jkun hawn dat tip ta' sfidi li xi kultant bniedem bħal bħal Rita min ikun imġarrab intu wkoll tista' tagħti iktar pariri lil ħadd ieħor biex l-għonet wieħed ma jħossux waħdu. U ovvjament il-pariri ta' min imġarrab naħseb illi bħalma għamleteqna xenna ġarbeti u l-lum qed tagħmel ħafna ġid. Fil-fatt aħna għandna Reaching Hand Support Group online kull xahar u krejna Malta Dementia Working Group li huwa support group għan-nies bid-demenzja fil-bidu. U di ma teżistix imkien hawn Malta, ġifieri it's a lifeline għalihom għax persuna bid-demenzja ma tistax tifhimha propja, allura issib persuna oħra fl-istess sitwazzjoni u da support group importanti. U għet jgħinuna biex aħna nirranġaw ċertu affarijiet qed nagħmlu kuntatti mal-bannek, mal-gvern biex nirranġaw ċertu affarijiet. Bħal xiex, pereżempju? Pereżempju, it-trasport. Nixtiequ nintaqgħu mal-Malta Transport Authorities qed jagħmlu wrapping tal-buses. In-nies fuq ta' ġewwa fil-bass ma jistgħux jarfu il-bus stop tagħhom. Dik hija ħaġa li jiena minix ma tantx nuża buses, nużhom. Imma persuna bid-demenzja tiġi konfuża. U fil-fatt meta tmur ġo sptar jew tmur ġo home il-ward, is-sala tad-demenzja jkun tkollha ħafna kuluri u xek. L-isptar m'hemm xejn imma mbagħad, jiġifieri hemm ħafna problemi. Problemi kbar, problemi żgħar li aħna nixtiequ nindirizzawhom u
Ma forsi tixtieq li insolvu jkun hemm ftit iktar minnhom. kuluri biex b'dem id-demenzja ikun jista' jifhem eżatt fejn irid imur u xek. Anka l-Malta Public Transport tixtiequ li tiltaqgħu magħhom jien nixtieq niffaċilita. Ġifieri qed nagħmluhom bil-mod il-mod. Persuna bid-demenzja fuq il-karozza tal-linja tkun taf fejn għandha tieqaf u xek. Qed nagħmluhom bil-mod għax aħna volontarjat ovvjament ma tantx għandna nies, dejjem insaqsu biex forsi jiġu n-nies jgħinuna biex nistgħu nindirizzaw ċertu affarijiet iva. U x'affarijiet oħra li m'intix kuntenta bihom u tixtieq li tara aktar. Jiena onestament irid insegwiha. Aħna qed nippruvaw nagħmlu kuntatt mal-kunsilli lokali kollha biex aħna nagħtuhom il-informazzjoni fej il-pubbliku in ġenerali, il-businesses fil-lokal, il-knejjes, il-ħwienet kollha jifmu x'inhi id-demenzja u jindunaw, per eżempju, kun hemm persuna toħroġ per eżempju bil-piġama, jiena rajta di fil-lokal tiegħi, u jagħmlu kuntatt mal-kunsill biex jagħmlu kuntatt mal-familja x'inhi jiġri. Xi kultant forsi tidher isa min naf drogata jew ħadet ix-xorb. U tkun id-demenzja. Fil-fatt kellna żewġ laqgħat diġà mal-pulizija ħanamlu training oħra. Interessant. Ġielis fil-fatt smajna li persuna ġieli nara fuq Facebook isma' din il-persuna bħalma ġara lill-attur fil-film li ma kienx jaf fejn qiegħed. U ġili rajt Facebook ritratti isma' jiena ltqajt ma' din il-persuna jekk hawn xi ħadd li jafa għax tkun tfixklet. Ġifieri dawn huma inizjattivi kbar ħafna li qed tagħmlu. Importanti ħafna x'id-demenzja qed tiżdied u mela f'Malta l-aħħar ċifra li naf jiena 7,000. Hekk għadha 8,000 fil-fatt. 8,000. Ma bħalma qalet Rita hawn l-early onset li żar Malta kien ta' raġel ta' 29. La qabditu d-demenzja. Iva, d-demenzja taffettu anki trabi, rari, iva, għax ovvjament aħna najdu fuq l-anzjani, imma ovvjament iktar ma tikber, iktar ikollok ir-riskju jikber miegħek. Imma iva l-early onset qed tiżdied u minn hawn appella lil dawk iż-żgħar li għandhom early onset demenzja biex jagħmlu kuntatt magħhom magħna għax nixtiequ nagħmlu attivitajiet għalihom, per eżempju Music to Mind. Għandna it's an intergenerational program, ġifieri il-mużiċisti kollha żgħar. U din hija importanti ħafna għalina għax huma jaraw iż-żgħar u jiġu aħna nkantaw nażlu kanzonetti differenti minn per eżempju musicals, volare, Sound of Music, story. Ġifieri affarijiet li il-kanzonetti tal-lum u kulħadd jieħu gost. Ġifieri tara l-luċuħ tagħhom ikantaw vera il-programm li jmissla mal fuq id-demenzja niġi u nsegwi u nġibu anke daw il-filmati ħan narawhom ħalli n-nies jifhmu dawn l-attivitajiet. Rita u Denise. Ħanibda bik Denise. X'huma s-santi li jassaw tnejn li intom għandkom din l-esperjenza tad-demenzja? Għan semmit per eżempju il-kulur, il-bżonn li jkun hemm din l-għajnuna. X'huma l-affarijiet li kieku inti tissuġġerixxi? Jiena nissuġġerixxi kieku jkun hemm bħal home kbira fejn il-nies ikunu bid-demenzja jkunu skont l-abilità tagħhom ma jkunux mixed. Mbagħad jistgħu wkoll jiltaqgħu bħal ikun hemm xi ġnien pereżempju fejn jistgħu jimxu li l-mixi wkoll ħajjin in-nies b'demenzja, imma jkollhom programmi apposta fejn jistgħu jqogħdu day center u imma jkollhom programmi apposta biex jgħinhom f'din il-mixja. Inti Rita għandek xi suġġerimenti? Li qed tgħid Denise fil-fatt tiġa bdew ta' ġifieri dal-aħħar kienu qed jagħmlu erja tal-annimali ġo San Vincenz, forsi sewa li xi raġel tiegħek jgħid San Vincenz de Paul. Forsi jiżdiedu iżjed u jkollhom ħafna attivitajiet ukoll. Sal-bira stess kellhom tal-karnival u jġibulhom dancers u hekk u libsin. U raġel vera jieħu gost, jiena mmur miegħu preżenti u qatt inżefnu bil-wheelchair u hekk. Għandhom affarijiet. Forsi jistgħu jiżdiedu li forsi jistgħu jiżdiedu affarijiet li jista' jkun hemm transport, per eżempju, bej il-home għal-dar jew forsi xi kafeterija jew hekk li iżjed transport li bil-wheelchair.
U m'għandhom fil-fatt il-ħadd għandhom is-sibt u l-ħadd. Ma forsi jiżdied iżjed ma. Biex inti tkun tista' toħorġu għax ma jkollokx van. Dan orari ħajkun hemm xi ħadd ikollu van li jasal wheelchair u mhux hekk għaliex anke tkun tista' tiltaqa' mal-familja u hekk. Imma jsiru attivitajiet u jiena anke fis-sala stess jibgħatu ta' dimensja x'ismu society jibgħatu wkoll, jiġifieri ikollhom attivitajiet hekk ta' dancing. Aħna qed nistennew forsi l-gvern jgħinna fil-fatt qed jipprova jgħinna nsibu premises għax Denise qed titkellem naħseb ukoll fil-komunità fejn għandna programm sieħ biex nikkreaw daw l-areas li qed tajt Denise hija ħolma tiegħi li nikkreaw Dimensja Center bil-ġnien u daw l-affarijiet għandna. U jiena nemmen illi se jirnexxielek għax veru għandek entużjażmu u għandek ħafna dejat u prosi. Jiena il-ħin id-dispjaċini tar, kif qed tħossok rid issa tara għatlek li ma tantx idum. Però ħadd pjaċir ħafna nisma' l-esperjenzi kollha tagħkom, grazzi Rita, grazzi Denise, grazzi Anthony u proset ta' dak il-film li ħassibuh anke fuq l-istazzjonijiet. Grazzi Ann tax-xogħol fil-Malta Dementia Society, Malta Dementia Society, jekk tagħmlu Google search ħassibuha Facebook, ħassibu s-sit tagħhom, għamlu kuntatt magħhom biex ikunu jistgħu jgħinukom. Jinsentella wkoll il-kuntatti fuq Kuxjenza l-paġna ta' Facebook u anki Instagram. Grazzi li kontu magħna, grazzi li Farrugia, id-direttur tal-programm, u grazzi li dawk li qegħdin miegħi fil-studio u dawk li qegħdin fil-kamra tal-kontroll u jien nerġa' nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna.